Meta l-qampinat doq tkun waslet ta' xi ħadd, kif jgħidu ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd. Min jitwielet xi darba jrid imut, kiefra ibsa xejn tara tebut, speċjalment lil min hemm ġa fih int kont taf. Intaf x'jiġifieri u anke jien naf, min ma tilefx lil xi ħadd għażiż. Jien nista' nitkellem meta nqis kemm tlift nies li kelli għal-qalbi li jissa biss nista' nkellimhom f'talbi. Nanna, nannu, tiju, kuġin, il-kuġin tiegħi know il-kemm kien għadu żgħir miskin. Tiju ieħor l-aħħar nannu wkoll, oqtib sal-li fl-istonku qatt ma rnexxilli jinħoll. Il-ħajja tibqa' dejja però fil-ħin skadut, id-dinja tispiċċa biss għal min imut. Jekk waslet tiegħi tibkinix, minn moħħok u minn qalbek tneħħinix. Mullej, il-lejla żomm li post ħdejk, ma nkunx beżan naf li riesa lejk. Kemm ikera il-mewt imqar fuq il-klieb, aħseb wara meta titlef żewġ li ħbieb. Kemm tħossa meta jgħidu bijhom in-nies jew tismagħhom jgħidu li mitu biqżies u dik il-labra misħuta, idjilek bniedem bħal bewsa ta' Ġuda. Int min għalik li qed iżija l-bik, f'wiċċek jitħaqlek ikun qed jitradik. Każi oħrajn li qabduni il-part li niddejja insemmihom huma il-mart bla ħniena, jaħkmu lil-kbar u żżar li ma ssibx kura lihom lanqas fl-aqwa sptar. Ma nistax ma nsemmix dawk il-5 titfal fejn kienu jafu li l-ħin għalihom kien sar. Nafhom jitwildu kemm kienu tfal sew, qatt ma jintesew, eluf lilhom kew. David, Fabio, Oswald, Marco, Chris, manna m'għadhomx immal dejjem f'qalb in-nies. Għaddihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuq mistru f'islim. Amen. Jekk waslet tiegħi tibkinix, minn moħħok u minn qalbek tneħħinix. Mullej, il-lejla żomm li post ħdejk, ma nkunx beżan naf li riesa lejk. Dwejja meta l-mewt tiġi b'suwiċidju, dwejja meta l-mewt tiġi b'omiċidju, dwejja meta l-mewt tiġi b'aċċident. Mill-int li qed tismani oqgħod ftit attent, ħallija tiġi waħida u laġġi biex bidejk. Ma tidhirx inviżibbli imma dejjem lesta ħdejk. Tista' tkun mibgħut jew tkun maħbub, ħadd ma jista' jħassar dak li hemm miktub. Kemm jekk tkun fqir jew inkella senjur, ħadd ma jaf x'hemm riservat fil-futur. Jien minnix qaddis, m'għandix subajja dritt, minn dejjem għamilt li fettilli u dak li rrid. Imma x'kien niftakar li jallaw minnix, nitlob lil Mullej biex ma jinsinix. Meta l-qampina doqqa li rrid inkun preparat, u nispera li min jafni ma jinsini qatt. Jekk waslet tiegħi tibkinix, minn moħħok u minn qalbek tneħħinix. Mullej, il-lejla żomm li post ħdejk, ma nkunx beżan naf li riesa lejk. Jekk waslet tiegħi tibkinix, minn moħħok u minn qalbek tneħħinix.